Wedil, iċ-ċikkolata nazzjonali Pollakka stabbilita fl-1851, famuża l-ħafna tipi u tomiet differenti. Pruvawa u araw li mtoma hija l-favorita tagħkom. Isibuha fil-ħwienet ewlenin f'Malta u Għawdex. L-LSA qalet daqqa ta' panċer li tintuża biex ittaqqab il-karti, l-assistant head ġiet issussata u ġarbet feriti fl-ispina ta' dara u f'wiċċa. Huma dawn id-dettalji li ħarġu mill-qorti jekk kif bdiet il-kumpilazzjoni fil-każ tal-ġlieda kbira li faqqet il-ġimgħa li għaddiet fl-iskola ta' Pembroke bejn żewġ studenti. Wieħed mill-irġiel akkużati ġie kwotat jgħid mix-xhieda illi hu razzist. Intant fil-qorti ħareġ illi student ta' 15-il sena li huwa ta' nazzjonalità Arbija għandu jitressa l-qorti mixli f'dan l-istess każ ta' swat fuq tifel Malti ta' 13-il sena, inċident li wassal għal swat min-naħa ta' missier it-tifel Feliciano Camilleri fil-konfront tal-istess student Arbi u ż-żewġ uffiċjali tal-iskola. Feliciano Camilleri ingħata l-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 2,000 euro u garanzija personali ta' 3,000 euro. Filwaqt li Alexander Camilleri ħu Feliciano ingħata l-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 2,500 euro u garanzija personali ta' 2,500 euro. L-avukati Franco De Bono, Arthur Azzopardi, Alfred Abela u René Darmanin qed jidhru għall-akkużati, filwaqt li l-avukat Joe Giglio qed jidher bħala parti ċivili.